Mana fl-istudio tinaqgħod Gabi Kalleja, chairperson tal-Kunsill Konsultattiv LGBTI. Nsellimlek Gabi. Kif smajna fis-servizz millum pajjiżna jinsab l-ewwel fl-Ewropa f'dawk li huma drittijiet tal-LGBTI. Int tilqilek timmilita fl-MGRM kif mumenti fejn kont ftit għexieren. Kont taħseb li pajjiżna qed jasal hawn? Kont nittama, kont naħseb illi ħadd hu. Ħafna iktar żmien milli fil-fatt irna xinna niksbu f'dawn is-sentejn u nofs li għaddew, naħseb li dan huwa ta' unur għal pajjiżna għal kull minn ħadem biex wasalna saw u partikolarment għal politiċi li għamlu mezz biex dan seta' jseħħ li xi mingħajr rida politika. Fil-verità ma konniex naslu fuq il-livell legali. Eżatt, fatt kont sens jekk x'taħseb li wassal għal dan is-suċċess, jekk hux l-impenn tal-Gvern jew jekk forsi s-soċjetà saret iktar miftuħa li x'nafu li jagħtaw nies li joħolqu barrieri għal persuni LGBTI. Eħe, naħseb parti ovvjament hija l-ħidma tal-attivisti, parti hija rida politika u parti wkoll hija l-fatt li anki bid-diskors tal-politiċi li inbidel, allura s-soċjetà wkoll bdiet tibdel femta u tappoġġa iktar l-għanijiet tagħna u l-ugwaljanza fis-soċjetà. Naħseb li dak li ġi gwadanjat huwa tajjeb għall-pajjiż kollu u mhux biss għall-minu LGBTI. Grazzi ħafna tal-ħin tiegħek, Gabi.